Fil-katakezi tagħna llum eżistijej sejrin inkomplu nirriflettu fuq lettera apostolika lil Beatu Giovanni Paolo II tagħna fl-2001 li ġib l-isem fil-bidu tal-millenju ġdid. Hija ittra apostolika li tatna biex ngħidu hekk programm ta' tiġdid tal-Knisja. Hekk ma nixtieqx li din l-ittra li tagħna dan il-Papa Qaddis hekk tintilef jgħaddi snin minn fuqha ma nibqgħux niskopru r-rikkezza li hemm fiha. Rajna eżistijej fil-katekeżijiet ta' qabel kif l-istedina tal-Papa kienet sabiex aħna nibdew il-kol minn Kristu, nibdew b'sisien fuq il-kelma talla, imbagħad il-Papa mixxina biex nifhmu li l-qalba ta' dak kollu tagħmel il-Knisja hija biex aħna nsiru qaddisin. Is-sejħa għall-qdusija. Il-Knisja teżisti biex jiena u int insiru qaddisin. Din hija s-sejħa tagħna. Aħna m'għandna l-ebda sejħa oħra li nkunu qaddisin. Li nsiru qaddisin hija aktar importanti milli nkunu saċerdoti, milli nkunu reliġjużi, milli nkunu wesfijiet, milli nkunu miżżewġin, milli nkunu missjonari, milli nkunu katekisti. Is-sejħa l-qdusija hija fundamentali. Hija s-sejħa tal-mamudija. U l-Papa Giovanni Paolo II rina illi l-ewwel mezz li aħna għandna biex nitqazzu li nsiru qaddisin huwa it-talb. U propju konna qegħdin nirriflettu fuq it-talb anke x'jgħidilna Giovanni Paolo II f'din l-ittra apostolika u konna qegħdin nikkumentaw kapitlu l-paragrafu 33. U ħankompli issa naqra parti oħra minn dan il-paragrafu u nikkommentawha u nirriflettu fuqha. Dwar dan jikteb Giovanni Paolo II u dan qed jirriferi għat-talb, għandna ħafna x'tgħidilna it-tradizzjoni kbira mistika tal-Knisja, kemm tal-Lvant kif ukoll dik tal-Punent. Turina kif it-talb jista' jwassal għal dialogu ġenwin ta' mħabba hekk li l-persuna ssir kollha kemm hi tappartieni lill-Maħbub Divin u twieġeb għal kull tnebbieħ tal-Ispirtu fil-waqt li tistrieħ fil-qalb tal-Missier. Dan huwa lejxin tal-esperjenza tal-wedi ta' Kristu. Min ħobb lili uħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsu. Huwa vjaġġ mejjun kollu kemm hu mill-grazzja li madankollu titlob impenn spiritwali sħiħ u li jkollu jgħaddi minn purifikazzjonijiet ta' tbatija il-lejl mudlam. Imma huwa vjaġġ li jwassal minn diversi turuq għal ferħ li ma jistax jitfisser bil-kliem li l-mistiċi ġarbu bħala għaqda fi żwieġ. Kif nistgħu hawn ma nsemmux fost il-ħafna eżempji sbieħ it-talim ta' San Ġwan tas-Salib u Santa Teresa d'Avila. Mela hawnhekk eżistijej wara li Giovanni Paolo II kidurina kif it-talb irid ikun lajn u l-quċċata tal-ħidma pastorali tal-ħajja tagħna, wara urina l-bżonn tat-talb kemm personali ma talb komunitarju u liturġiku. Issa qed ikellimna dwar lejjun tat-talb. L-ewwel kellimna dwar il-liturġija u din rajnija l-aħħar darba, illum qed ikellimna mela mal-liturġija it-talb uffiċjali tal-Knisja, il-Papa qed jagħtina ejjun ieħor. U dik li hija jsejħilha it-tradizzjoni kbira mistika tal-Knisja. Tradizzjoni għaliex eżistijej hija esperjenza fit-tul li l-Knisja wirtet matul dawn l-2000 sena. Ta' kif aħna nitolbu. Mistika għaliex? L-esperjenza mistika hija meta il-persuna, il-mistiċiżmu ruħija mistika, meta dak li aħna nemmnu bil-fidi ma jibqax biss fuq livell ta' fidi imma issa jsir fuq livell ta' esperjenza. Mela, ħanati eżempju. Aħna nemmnu illi Alla iħobbna. Dik hija qatt ta' fidi. Però xi drabi li jagħtina esperjenza mistika ta' din l-imħabba, jiġifieri l-persuna tesperjenza din l-imħabba. Din l-imħabba ma tibqax biss qatt ta' fidi temmen fl-imħabba tal-Alla anke jekk ma tħoss l-imħabba tal-Alla u dan li importanti il-fidi. Però jiġi momenti meta li jagħtina din l-esperjenza tal-imħabba tiegħu. Dan biex nagħti eżempju.
Issa il-Papa qed jgħidilna illi biex nikbru anke fil-ħajja tat-talb irridu nduru wkoll lejn din it-tradizzjoni kbira mistika tal-Knisja. Għaliex fil-Knisja għandna tant qaddisin mistiċi, tant qorrief illi għaddew minn din l-esperjenza tat-talb b'mod qawwi ħafna u ħallunna bil-miktub talim, esperjenzi, linji gwidi, direzzjoni ta' kif aħna nistgħu ngħixu u nikbru fil-ħajja tat-talb. U l-Papa Giovanni Paolo II qed jgħidilna li di tradizzjoni kbira mistika tal-Knisja hija tal-Knisja sħiħa kemm tal-Vant u kemm tal-Punent, x'qed jgħid biha l-Papa. Tal-Punent jiġifieri aħna l-West, il-qaddisin, l-esperjenza mistika tal-qaddisin li aħna nafu, ħafna minnhom huma qaddisin li smajna bihom, però mbagħad u l-qudiem ħasemmu ftit, però qed jirreferi anke għall-esperjenza mistika tal-Vant, tal-East, tal-Orjent, l-Orjent Nisrani qegħdin nitkellmu. Issa din hija realtà li aħna għandna bżonn eżisti, anke aħna bħala Knisja f'Malta, ninfetħu għaliha. Ħutna l-insara tal-Vant għandhom mod kif iħarsu lejn Alla, lejn il-Knisja, lejn il-bniedem, lejn is-sagramenti, lejn il-ħajja spiritwali, li mhuwiex kontra il-mod tagħna, nemmnu l-istess. Però ikun hemm enfasi differenti. Ħanati ftit eżempju ta' wieħed mill-enfasi differenti li hemm fil-spiritwalità bejn il-Vant, bejn l-insara tal-East, tal-Vant u l-insara tal-West, il-Punent aħna. Per eżempju aħna fl-ispiritualità fi tradizzjoni tagħna tal-Punent nagħmlu ħafna enfasi fuq is-salib tal-Mulej Ġesu, fuq il-ġimgħa l-kbira. U allura ninnotaw li aħna għandna ħafna slaleb, kurċifissi fil-knejjes tagħna, fid-djar tagħna, fil-postijiet pubbliċi sakemm għadhom ħalluna. Min-naħa l-oħra, ħutna l-insara tal-Vant, l-esperjenza spiritwali tagħhom tiffoka iktar fuq il-qawmien ta' Ġesu, Kristu li jurxu xtat u it-trasfigurazzjoni tagħna fih. Allura il-bidla tagħna f'dan Kristu rxoxt. U allura ma tantx naraw il-figura tas-salib f'ħutna l-insara tal-Vant, imma naraw diversi momenti li ipinġu lil Ġesu mibdul u l-mixja tagħna li tinbidel fih. L-istess aspetti differenti aħna fil-Punent għandna tradizzjoni tal-istatwi, iġbijat li jirrappreżentaw, per esempio, immaġni ta' Ġesu, tal-Madonna tal-Qaddisin, kif inhuma. Fil-waqt li ħutna l-insara tal-Vant għandhom l-ikoni li jirrappreżentaw mhux il-persuna kif inhi, imma l-persuna kif inhi mibdula. Allura l-ikona hija ġbija qaddisa bħal mija l-istatwa, però is-sinifikatu differenti tagħha. Waqt l-istatwa turina l-persuna hekk kif inhi. Turina l-ikona turina l-persuna mibdula. Allura meta naraw ikona, għalkemm dan mhux katakesi fuq l-ikoni ma biex nagħti eżempji ta' di tradizzjoni vasta u rikka li aħna naxitalmu biha. Meta naraw l-ikona aħna tal-Vant, aħna ma narawx fejn fien id-dettalji li jagħmlu sens, mela per eżempju jekk il-Madonna għandha il-bambin Ġesu f'idejha, ma narawx wiċċ ta' bambin, naraw wiċċ ta' adult, jew ta' xi tifel ta' 12 sena. Imma il-bambin jgħid f'idejha, imma wiċċu mhux tal-bambin, mhux ta' tifel żgħir. Għaliex? Għaliex propju l-ikona mhux biex turina kif inhu, imma propju turina realtà iktar moħbija. Fil-każ ta' Ġesu turina l-qawwa tiegħu, id-divinità tiegħu. Per eżempju il-Madonna nsibuha b'xoftejn żgħar ħafna, mhux qed turina l-Madonna kif inhi li għandha xoftejha żgħar, però biex turina l-Madonna titkellem ftit. Titkellem ftit hija l-mara kontemplattiva, titkellem ftit u tisma' ħafna kelma tagħha. Issa, ma' din it-tradizzjoni tal-Vant, mela biex ngħidilkom li għandna enfasi differenti li maħniex kontra xulxin, però għandna ħafna minn xiex nitalmu, ħafna. Anka aħna hawn Malta l-unika possibilità ftit li aħna għandna huma ħutna nsara Kattoliċi tal-Vant li komunament insejħulhom il-Grigi għaliex huma ta' rid Biżantin. U ġewwa il-Belt Valletta aħna għandna anke l-Knisja tal-Grigi Kattoliċi, fejn hemm l-ikona famuża ta' Damaxxenu, dak li aħna nsejħulu il-Papas tal-Grigi, is-saċerdot tal-Grigi, li nħeġġeġ ħafna
illi anka ikun l-hom iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi tagħhom, is-sagramenti, l-Ewkaristija, li aħna nistgħu mmorru nieħdu sem u nitqarbnu u nqerru b'mod regolari ma l-ebda diffikultà. Dawn huma kattoliċi bħalna to the full. Il-mod kif jesprimu il-fidi nisranija huwa differenti minn tagħna ma mhuwiex kontrarju, aħna l-istess. Għalhekk il-Papa tgħidilna rridu nitalmu minn xulxin il-Vant u l-Punent. L-istess ħaġa pereżempju ħutna tal-insara kattoliċi tal-Vant għandhom tradizzjoni ta' talba ta' Ġesu, il-Jesus Prayer, ir-repetizzjoni kontinwa ta' matul il-ġurnata fejn tgħid Ġesu bin David, ikollok jew Ġesu bin David ibn Alla l-ħaj, ikollok nina minni midneb. Irid tirrepeti din it-talba sakemm qalbek tibqa' titloba. Kif jurina ktib famuż il-mixja tal-Pellegrin, illi anke huwa maqlub għal Malti, li nistgħu anke nitalmu ħafna. Il-punt huwa dan li qed ngħid, li l-Papa jgħidilna irridu nitalmu minn xulxin. Fit-talb irridu nitalmu tradizzjoni differenti tal-Punent u tal-Vant. U nixtieq inħeġġeġ li jkollna opportunità li aħna nitalmu mit-tradizzjoni anke tal-Vant. Illi qed issir ħafna importanti li sfortunatament aħna anke l-ispiritwalità tagħna fil-Punent fil-West saret ħafna sekularizzata xi drabi. Is-sens trascendenti, is-sens tad-divin faċilment intilef. Mentri f'dawn uħudna baqa' hemmhekk. Anke l-għoża l-imħabba li għandhom mal-liturġija baqgħet bla mittiefsa fil-waqt li aħna tlifniha xi ftit. Ġifieri għandna għax nitalmu minn xulxin. Din hija ħafna importanti. Aħna rridu nwessu fl-istess ħin il-kunċett tagħna bħala Knisja. Ma aħna rridu nefhmu li l-Knisja għandha fiha espressjonijiet differenti. Knisja Kattolika għandha fiha espressjonijiet differenti, ma jeżistux aħna l-Kattoliċi tar-rit Latin biss, imma jeżistu aħna ħutna Kattoliċi ta' riti differenti li jaqgħu taħt il-Papa bħalna, li huma Kattoliċi daqsna, però għandhom tradizzjonijiet differenti li rridu nitalmu xulxin u hawnhekk b'mod partikolari Ġwanni Pawlu II qed jenfasizza nitalmu mit-tradizzjoni xulxin tat-talb. Għaliex għandna bżonn induru eżistili tradizzjoni tat-talb biex nitalmu? U din importanti għax illum tintaqa' ma' ħafna nies li jridu jtolbu b'mod spontanju kif iħossu. M'hemm xejn ħażin illi inti it-talb ikun esperjenza, espressjoni ta' dak li hemm f'qalbek fir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Ċertament hija parti essenzjali tat-talb. Però dawn ħutna kollha li talba qabel juruna li hemm passaġġi fit-talb, li hemm stages fit-talb, li hemm dinamika ta' kif l-Ispirtu Santu jaħdem fil-bniedem. U juruna anke x'inhuwa l-għan li nitolbu. Lill-Papa jiddeskrivih dan il-mod, sentenza li tiġbor innotaw id-dimensjoni ta' Trinità. Jgħidlek, turina it-tradizzjoni tat-talb, kif it-talb jista' iwassal għal dialogu ġenwin ta' mħabba. Hekk li l-persuna ssir kollha kemm tappartieni lil maħbub divin Ġesu. U twieġeb għal kull tnebbieħ tal-Ispirtu Santu u li tistrieħ fil-qalb tal-Missier. Mela, Ġwanni Pawlu II qed jgħidilna li t-talb irid iwassal għal dialogu ġenwin ta' mħabba. Mela l-qalba tat-talb hija relazzjoni ta' mħabba, mhux li ngħidu t-talb. Int għandek relazzjoni ta' mħabba ma' Ġesu, mhux li tgħid it-talb il-Ġesu, mhux biss li tagħmel in-noveni, li tagħmel il-visti, li tagħmel il-wedi, għandek relazzjoni intima personali ta' mħabba ma' Ġesu. Għandek dialogu ġenwin ta' mħabba ma' Ġesu, però mhux biex il-Ġesu toqgħod titkellem miegħu. Il-Papa jgħid biex il-persuna ssir kollha kemm tappartieni lil maħbub divin. Biex inti ssir ħaġa waħda ta' Ġesu. Li int ma tibqax tgħix għalik innifsek, it-talb irid iwasslek biex inti ssir ta' Kristu. Biex int kif jgħid Pawlu tinħataf minn Ġesu. Biex Ġesu jkollu ħatfa fuq qalbek. Biex inti ssir kompletament tiegħu, dan huwa l-iskop tat-talb, li int issir ta' Kristu, tappartieni lilu. Araw eżisti, mela mhux illina l-iskop tat-talb mhux biex naqalgħu xi grazzi. Ukoll,
ma mhuwiex l-għan aħħari. U hawnhekk fejn irridu nagħmlu qabża fil-maturità fil-ħajja tagħna tat-talb. Jiena nitlob biex jiena nsir kompletament ta' Ġesu, mhux biex nirċievi minn Ġesu, biex jiena nkun tiegħu. Kemm hija sabiħa. Għal min iħobb il-Kristu, kemm jieħu pjaċir żgur jisma' dan il-kliem. U tweġib għal kull tnebbieħ tal-Ispirtu. Mela jiena nitlob biex inkun ta' Ġesu u biex inwieġeb għat tnebbieħ tal-Ispirtu Santu. U importanti jeżisti, l-Ispirtu Santu li jammar fina li huwa ħaj, inebbaħ il-moħħ u l-qalb tagħna, jurina, jitkellem ġewwa fina. Aħna għandna bżonn nitalmu nisimgħu it-tnebbieħ tal-Ispirtu. L-Ispirtu Santu li jdawwa l-moħħ u jkebbes il-qalb u li l-Papa jtidilna li t-talb huwa tweġiba għal kull tnebbieħ tal-Ispirtu. Il-bidu tal-Knisja jeżisti naraw l-Ispirtu Santu kif kien inebbaħ lill-Apostli lill-komunità u l-komunità li tobdi lill-Ispirtu Santu fit-tnebbieħ li huwa jagħti. Kemm għandna bżonn kif jgħidilna Ġwanni Pawlu t-tieni li aħna nwieġbu għat-tnebbieħ tal-Ispirtu. U din hija importanti. Komunità li ma titlobx, saċerdot li ma jitlobx, isqof li ma jitlobx, kunsill parrokjali li ma jitlobx, komunità reliġjuża ma titlobx, ma tistax twieġeb għat-tnebbieħ tal-Ispirtu Santu. Allura x'namlu? Namlu l-proġetti tagħna. U dan wieħed mill-iskandli tal-Knisja tal-lum. Uħud ma jarawx li huwa skandlu, bil-fors, għaliex aħna qed ngħixu livell baxx ta' Kristjaneżmu. M'għandux jaqsam ma dak qed jitlob minna Ġwanni Pawlu t-tieni, livell għoli ta' ħajja ordinarja. Meta għandek kunsill parrokjali li ma jitlobx, mhux qed iwieġeb għat-tnebbieħ tal-Ispirtu, qed jagħmel il-programmi tiegħu u jippretendi li Alla jbierek il-programmi tagħna. Kappillan li ma jitlobx mal-komunità tiegħu, jagħmel il-programm tiegħu u jippretendi li kulħadd jagħmel li jgħidu. Imma dawn eżistija huma l-kriżijiet kbar li qed jeqirdu l-Knisja minn ġewwa. Meta aħna ma nwiġbux għat-tnebbieħ tal-Ispirtu. It-tnebbieħ tal-Ispirtu fit-talb niskopruh. Niskopruh fid-dialogu fil-komunità billi nisimgħu xulxin, imma l-ewwel billi nitolbu flimkien għax inkella nisimgħu biss l-idea tagħna. Kemm hija tal-biża' aħjar inwarbu milli nkunu fit-tmexxija fil-Knisja u maħniex nies ta' talb. Imsieken il-poplu talla li jkollhom rajja li ma jitolbux u jridu biss imexxu. Imsieken huma u msieken il-fidili tal-Knisja, il-poplu talla. Dan mhux jgħod biss saċerdoti, jgħod ukoll reliġjużi, jgħod tal-lajċi li huma mexxejja fil-gruppi faqdiet f'movimenti. Eżistijaj, aħna rridu inwieġbu għat-tnebbieħ tal-Ispirtu li jibda mit-talb. Inkella nagħmlu biss il-proġetti u l-pjanijiet tagħna. U l-Papa jkompli jagħlaq fil-waqt li tistrieħ fil-qalb tal-missier. Naraw id-dimensjoni trinitarja sħiħa. Insiru l-arajjes ta' Ġesu, il-maħbubin tiegħu, inwieġbu għat-tnebbieħ tal-Ispirtu u qalbna tistrieħ fil-missier dan ifisser fl-għarfien li aħna ulied. Infakkarkom dak li qed ġimgħa ilu l-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni enfasizza li aħna it-talb l-Israni huwa talb li għandu tradizzjoni trinitarja. U allura jekk m'hemmx din it-tradizzjoni trinitarja laqda mal-missier mal-Iben u l-Ispirtu, il-ħajja tagħna tat-talb għandha xi ħaġa li hija ħafna u ħafna nieqsa. Din it-tradizzjoni eżistijaj hekk trinitarja naraw li hekk kif tispikka li l-laqda tagħna t-talb tagħna tkun immarkat mill-laqda mal-missier, mal-Iben u mal-Ispirtu Qaddis. U din importanti. Għaliex id-drabi it-talb tagħna jkun indirizzat biss il-Ġesu li ċertament m'hemm xejn ħażin. Huwa s-Situ Salvatur tagħna. Però aħna nemmnu falla Trinità. Allura rridu naraw ftit kemm aħna t-talb tagħna huwa indirizzat ukoll il-missier u indirizzat ukoll l-Ispirtu Santu. Mhux bħala xi devozzjoni, xi kultant aħna għandna tendenza li nwaqgħu kollox fuq livell ta' devozzjoni. Jiġifieri ngħidu nitolbu l-Ispirtu Santu billi nagħmel talba lill-Ispirtu Santu bħala devozzjoni lejh. Issa xi devozzjoni lejn xi qaddis, le, eżisti. L-Ispirtu Santu li jammar fina, li jgħix ġewwa fina, li qiegħed ġewwa fina, li jitlob ġewwa fina.
u l-Missier tagħna tas-sema li bħal Ġesu aħna nistgħu nistriħu fih, nistgħu nsibu l-għaxqa tagħna fih, nistgħu ngħidulu Abba Missier kif jitlob l-Ispirtu fina. Darba oħra eżisti jinkomplu anke ftit fuq dak li kompli jidilna f'dal paragrafu Ġwanni Pawlu Tieni fuq it-tradizzjoni tat-talb, it-talb trinitarju u anke eklejjun tal-għajn tal-ħajja mistika tal-Knisja. Importanti ħafna li hekk nieħdu deċiżjoni. Deċiżjoni li smajt il-katakezi llum inħeġġek sabiex tiddeċidi li titlob bis-serjetà, titlob li Trinità Qaddisa li l-ħajja tiegħek tat-talb ma tkunx waħda superfiċjali oxra, imma la tidħol fi profondità akbar fil-ħajja tat-talb skont mal-Knisja illa titlob minna biex bekk insiru qaddisin u bekk tiġġedded il-Knisja fi żminijietna.